Merħba għal din it-13 video lezzjoni fis-sensiela. F'din il-video lezzjoni se nkomplu nitkellmu dwar it-track changes u se nkomplu naħdmu fuq l-istess dokument li ħdimna fuqu fil-lezzjoni ta' qabel. Għalkemm għadna ma lestejniex il-korrezzjoni kollha f'dan id-dokument, illum se nħarsu lejn kif wieħed jaċċetta jew jiġħad bidliet fid-dokument li jkunu rreġistrati permezz ta' track changes. Fl-aħħar lezzjoni rajna kif meta l-funzjoni ta' track changes tkun mixawla, kull tibdila li nagħmel fid-dokument se tiġi rreġistrata u murija fuq l-iskrin kif qed naraw hawnhekk. Sakemm it-tibdiliet għadhom qed jidhru hekk m'hemm xejn finalizzat u d-dokument oriġinali prattikament għadu l-istess. Biex il-bidliet isiru parti integrali tad-dokument wieħed għandu bżonn jaċċettom. Bl-istess mod naturalment wieħed jista' jiġħadhom. Ħalli naraw kif. Impoġġu l-cursor fil-bidunet tad-dokument u nikklikjaw it-tabella Review. Bħalissa qed naraw li l-butuna Track Changes hija mitfija. Inħarsu ftit lejn il-grupp ta' buttuni mmarkati Changes. Nosservaw il-buttuni Previous u Next. Dawn se jaqbżu għall-ewwel bidla li jmiss fid-dokument jew jekk nafas Previous għal dik ta' wara. Nosservaw li l-linja li qed turi l-post fejn hemm it-tibdila u n-nota maquda magħha fuq il-lemin tad-dokument jidhru aktar skuri. Mela, nerġa' nikklikja l-buttuna Next. Ħalli naqbes għal bidla li jmiss. U malli nikklikja l-buttuna Previous se nerġa' lura. Mela, ħalli naċċettaw l-ewwel tibdila li għandna. F'dan il-każ se naċċettaw il-korrezzjoni tal-ortografija tal-kelma mindu. Naċċerta ruħi li din il-bidla hija magħżula. U ndur lejn il-buttuna kbira Accept. Nikklikjaw fuq il-vleġġa żgħira ta' taħt l-istampa biex naraw l-għażliet kollha li hemm bħalissa għal Accept. Kif qed naraw nista' naċċetta il-bidla u naqbes mal-ewwel għall bidla li jmiss. Jew naċċetta il-bidla imma neqpa' fejn jien, jew naċċetta l-bidliet fid-dokument kollu. Din tal-aħħar naturalment nista' nagħmilha wara li nkun iċċekkjajt il-bidliet kollha u nkun ċert li rrid naċċettom. Għal dan l-eżempju ħa naċċetta l-bidla u naqbes għal li jmiss awtomatikament. Ħa nosservaw x'ġara hawn. Il-marka tat-tibdila fid-dokument telqet. Kif tela' ukoll il-balun f'tarf id-dokument li kien maqut magħha. Mela issa t-tibdila saret parti mid-dokument oriġinali. Jekk naċċetta xi tibdila bi żball, nista' nreġġa' kollox lura billi nikklikja l-buttuna Undo fuq net tat-tieqa tal-Word hawn fuq. U jerġa' jiġi kollox kif kien. Mela f'dan il-każ, it-tibdila reġgħet ġiet immarkata u għadha mhix parti integrali mid-dokument oriġinali. Nista' naqbes għal tibdila f'nofs jew fl-aħħar tad-dokument mingħajr m'għandi għalfejn nuża l-buttuni Next u Previous billi sempliċement nikklikja fuq il-balun ta' dik it-tibdila. Pereżempju, nista' naqbes hawnhekk. Jew jekk ma jidhirx il-balun, nikklikja fuq it-tibdila nnifisha fid-dokument bħal pereżempju fuq il-I ta' Standards. Issa, ħa nirrifjuta waħda mit-tibdiliet. Se nagħmel dan billi naqbes mal-ewwel fuqha u nikklikja fuq il-balun tagħha. Jew f'dan il-każ nikklikja fuq littra partikolari miżjuda. It-T. Inniżżel il-menu tal-buttuna l-kbira l-oħra, Reject. Hawnhekk naraw li għandi l-istess tipi ta' għażliet bħal fil-każ ta' Accept.
Mela, niklikja Reject and Move to Next. Issa li neħħejt littra miżjuda T qabes għal-bidla ta' wara id-D imħassra. Mela, nerġa' nikklikja Reject and Move to Next biex inneħħi din il-bidla wkoll. Hekk qed naraw li għat-track changes meta jien nikkoreġi billi nneħħi ittra jew kelma u npoġġi oħra minflok, dawn huma meqjusin bħala żewġ bidliet separati. U qed naraw ukoll li billi din il-bidla ħabtet l-aħħar waħda fid-dokument qed jistaqsini r-reach nerġa' nibda indur il-bidliet mill-bidu. F'dan il-każ jien hawnhekk se ngħidlu no. Mela dan hu dak kollu li għandi bżonn inkun naf dwar kif naċċetta jew nirrifjuta tibdiliet fid-dokument. Niftakru li malli tibdila tkun aċċettata din issir parti integrali mid-dokument u tiġi biex ngħidu hekk iffinalizzata. Importanti li nifhmu dan għaliex jista' jkolli tibdiliet irreġistrati mit-track changes li ma jkunux qed jidhru fuq l-iskrin imma li jkunu għadhom ma ġewx iffinalizzati. Dan jiddependi minn kif nissettja l-Word biex jurini jew jaħbili it-tibdiliet ta' track changes. Dan u faċilitajiet oħra viżivi ta' track changes se jkunu suġġett tal-video lezzjoni li jmiss.